Pass ieħor biex pajjiżna jkun hawn iktar servizzi għal persuni bid-dimensja, hekk kif ġie ffirma ftehim bejn l-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità u l-Arċidjoċeżi ta' Malta biex binja ta' stiema tinbidel f'ċentru ta' attività għal persuni bid-dimensja. Dan iċ-ċentru ġdid se joffri servizz essenzjali għal bejn 15 u 20 persuna kuljum li se jkunu jistgħu qattaw il-ġurnata f'ambjent siguru komdu. L-anzjanità attiva kura fil-komunità se tiddiżinja din il-binja b'aspetti li jixbħu lil ta' dar biex bekk il-pazjenti jkunu komdi u siguri. Mal-pazjenti se jkun hemm infermiera biex il-familja tal-pazjenti jaċċertaw ruhom li jinsabu f'qagħda tajba. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġewwa Etienne Bela spjega kif dan iċ-ċentru jkompli mal-istrateġija li l-Gvern qed jimplementa għal ħarsien u l-kura tad-dimensja. Is-Segretarju Parlamentari Merkin Pola Ġużgalja saħaq fuq l-importanza li joffru mhux biss kura iżda wkoll l-ambjent li jagħti wensu paċi kemm lill persuni bid-dimensja kif ukoll lill-familjari tagħhom.